u jaħkmu fuq il-ħut tal-baħar u fuq it-tajr tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem selvaġġi u fuq il-ħlejjaq li jitkaxkru fuq l-ard. U Alla ħalaq il-bniedem fuq xbijietu, fuq xbija tal-Alla ħalqu, raġel u mara ħalaqhom. U berikhom Alla u qalilhom, nislu u oktru u imlew l-ard u aħkmuha. U saltnu fuq il-ħut tal-baħar u t-tajr tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-ard. U Alla qal: Araw, jien tajtkom il-ħaxix kollu li jagħmel iż-żerrija fuq wiċċ l-ard u s-siċar kollha li jagħmlu l-frott biż-żerrija. Dawn kollha jkunu għall-għejxin tagħkom. U lill-bejjem kollha selvaġġi u t-tajr kollu tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fl-ard li fihom in-nifs, nagħtihom il-ħaxix kollu aħdar għall-għejxin tagħhom. U hekk sar. U ħares Alla lejn kull ma kien għamel u wara kollox kien tajjeb ħafna. Il-kelma tal-mulej. Bittiba tal-mulej mimli għal-art. Flimkien. Bittiba tal-mulej mimli għal-art. Sewa il-kelma tal-mulej, kollox bil-fedelta u għamel, u jħobb id-dritta bittiba tal-mulej mimli għal-art. Flimkien. Bittiba tal-mulej mimli għal-art. Bil-kelma tal-mulej saru smewit u b'nifs fammu t-tizjien kollu taħħom bħal fġarra l-miħiet ċabar u li bħrakbar fimħazen. Flimkien. Bittiba tal-mulej mimli għal-art. Jien il-ġens li l-mulej u għallatiju, il-poplu li u għazel bwirtu, mill-għoli tasmewit ħares il-mulej u jara l-bnet min kollha. Flimkien. Bittiba tal-mulej mimli għal-art. Ruħna tixxenna għal-mulej u lajnuna u it-tarka tagħna. Tkun mulej tiba tiħek fuqna kif fiki tamatana. Flimkien. Bittiba tal-mulej mimli għal-art. Bittiba tal-mulej mimli għal-art. Inqumu bil-wiefa. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, li tqassam bordni tal-għaġeb l-emejjel tiegħek, għamel li l-mifdin tiegħek jifmu li l-ħolqien fil-bidu tad-dinja ma kienx emej laqwa fil-kobor minn dak li sar fil-milja ta' żminijiet bis-sakrifiċċju tal-Għid tagħna li hu Kristu, u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Is-sakrifiċċju ta' Iżak minn missieru Abram huwa xbija profetika tal-mewt ta' Kristu li waslet mhux għall-mewt imma għall ħajja fil-milja tagħha.
Nisimgħu it-tieni qari. Qari mill-ktieb ta' Ġenesi. F'dak iż-żmien Alla ried iġarrab lil Abram u qallu Abram, u hu wieġbu hawn jien u qallu aqbad il-libnek il-waħdini li inti tħobb lil Iżak u mur lejn l-art tal-Morija u hemm offrih b'sagrifiċċju tal-ħruq fuq waħda mill-għoljiet li jien ser ngħidlek. u Abram bakkar ma' seb, xett il-ħmar tiegħu, ħadd tnejn mill-qaddejja tiegħu u lil Iżak. Qatta' il-ħatab għas-sagrifiċċju tal-ħruq u qam u telaq lejn il-post li qallu bih Alla. Fit-tielet jum Abram refa' għajnejh u lemaħ il-post mill-bogħod u Abram qal lill-qaddejja tiegħu Oqgħodu għaw bil-ħmar u jien u żagħżugħ immorru semm u nagħtu qima u nerġgħu lura ħdejkom. u Abram qabad il-ħatab għas-sagrifiċċju qabbih fuq Iżak ibnu, ħa f'idejh in-nar u s-sikkina u telqu it-tnejn flimkien. U Iżak qal lil Abram missieru, Missier, dak wieġbu, Aw jien ibni, u Iżak qallu, għawnu għannaru għal-ħatab, fejru għarru ta' sakrifiċċju tal-ħuq. u Abram wieġbu, Alla jaħsebu għal ħaruf tas-sagrifiċċju ibni. u baqgħu sejrin it-tnejn flimkien u waslu fil-post li kien semmilu Alla. U hemm Abram bena l-artal u firex il-ħatab fuqu u rabat lill-ibnu Iżak u qiegħdu fuq l-artal fuq il-ħatab. U Abram mettidu u qabad is-sikkina biex joqtol lill-ibnu. U sejjaħlu l-anġlu tal-mulej mis-smewwiet u qallu Abram, Abram, u dan wieġbu aw jien u qallu la tmiċċ idejk fuq iż-żagħżugħ u tagħmillu l-ebda ħsara għax issa naf li inti tibża minn Alla u ma ċħadnix minn ibnek il-waħdini. u Abram refa' għajnejh ta' ħarsa madwaru u ra muntun warajh maqbut minn qrunu fil-frijej. U Abram mar u qabad il-muntun u offrih b'sagrifiċċju tal-ħruq minn flok ibnu. U Abram semma dak il-post Jahwe Jire, iġifieri il-mulej jipprovdi, kif għadu jingħad sal-lum fuq il-muntanja Jahwe Jire, il-mulej jipprovdi. U għattini darba l-anġlu tal-mulej sejjaħ lill-Abram mis-smewwiet u qallu Naħlef fuq ruħi, oraklu tal-mulej, la darba int għamilt ħaġa bħal din u ma ċħadnix minn ibnek il-waħdini, jien imbirkek żgur u nkattarlek sewwa lil nislek bħal kwikeb tas-sema u bħal ramel f'xatt il-baħar u nislek għatiret il-bibien tal-edewa tiegħu u jidbirku b'nislek il-ġnus kollha tal-art tal-li smajt minn kemti. il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Ħarisni, o Alla, għax fik jien nistken. Flimkien? Ħarisni, o Alla, għax fik jien nistken. Mulej, inti sem tal-wirtu r-risq tiegħi, inti żomm fidejk xortija, inżomm il-mulej dejjem qudiemi għax bih fl-menti qatt ma nitħarrek. Ħarisni, o Alla, għax fik jien nistken. Ek tifraħ qalbi u titenna ruħi u ġismi wkoll jisriħ fil-kwiet, għax int ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Ħarisni, o Alla, għax fik jien nistken. Intallimni t-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm il-għax għal dejjem fl-emintek. Ħarisni, o Alla, għax fik jien nistken.
ħarisni Alla għax fik jien nistken. Inqumu bil-wiefa. Nitolbu. O Alla, missier il-fidili tiegħek, inti xxerret il-grazzja tal-adozzjoni u tkattar mad-dinja kollha l-att tal-uliet skont il-weda tiegħek. Bil-misteru tal-għejt lil qaddej tiegħek Abraham, tagħmlu kif ħliftlu missier il-ġnus. Għati lill-poplu tiegħek li jwieġbu kif jixraq għas-sejħa tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. F'dan il-lejl se niftakru fil-ħelsien tal-poplu talla mill-jasar tal-Eġittu u l-mogħdija mill-Baħar tal-Qasab, għax dawn huma ġrajiet ta' salvazzjoni li jħabbru l-magħmudija. Nisimgħu it-tielet qari li jsejb il-milja tiegħu fl-għanja ta' wlied Iżrael wara li ġew meħlusa mill-ilma. Qari mill-ktieb tal-Esodu. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Mosè: għax issejjaħ lili. Għid lill-ulied Iżrael jerfgħu it-tienet tagħhom u jitilqu. U int qol lill-ħatar tiegħek u mitt idek fuq il-baħar u waforqu. Ulied Iżrael imbagħad jaqsmu fin-niexef f'nofs il-baħar. U wara, jiena nwebbes il-qalb tal-Eġizzjani biex jgħaddu warajkom u nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farawn u l-eżerċitu tiegħu kollu, bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. U imbagħad ikunu jafu l-Eġizzjani li jien il-mulej, meta nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farawn, bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. U imbagħad l-anġlu ta' Alla li kien miexi quddiem it-tienet ta' Iżrael telaq u mar warajhom. U l-kolonna ta' sħab minn qudiemhom marret qadet warajhom. U ġiet bejn it-tienet tal-Eġizzjani u t-tienet tal-Iżrael. Kien hemm isħaba u idlam. U għadda l-lejl bla ma ħadd minnhom ma seta' jersaq wieħed lejn l-ieħor. Mosè mett idu fuq il-baħar u l-mulej reġġa lura l-baħar b'riħ qawwi mill-vant matul il-lejl kollu. Il-baħar ixxotta u l-ilmijiet inferqu. U imbagħad ulied Iżrael daħlu fin-niexef f'nofs il-baħar. L-ilmijiet kienu għalihom qishom ħitan fuq il-lemin u fuq ix-xelluk. L-Eġizzjani marru warajhom u daħlu f'nofs il-baħar. Iż-żwiemel kollha tal-Farawn, il-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. Fis-sara ta' filgħodu, il-mulej minn ġol kolonna tan-nar u sħaba xeħed ħarsa fuq it-tienet tal-Eġizzjani u ħarbathom. U xekkel ir-roti tagħhom u bit-tbatija setgħu imexxuhom. U imbagħad l-Eġizzjani bdew jgħidu: ħanaħarbu minn quddiem Iżrael għax il-mulej qiegħed jiġġieled kontra l-Eġizzjani. Il-mulej qal lil Mosè: mitt idek fuq il-baħar u l-ilma jerġa' lura fuq l-Eġizzjani bil-karrijiet u r-rikkieba tagħhom. U Mosè mett idu fuq il-baħar u ma sbieħ il-jum il-baħar reġa' lura fejn kien qabel u l-Eġizzjani huma u jaħarbu sabu ruhom fih. Hekk il-mulej gerbibhom f'nofs l-ilma. L-ilmijiet reġgħu lura u warqu l-karrijiet u r-rikkieba tal-eżerċitu kollu tal-Farawn li kienu ġejjin warajhom fil-baħar. Anqas wieħed ma baqa' minnhom. U ulied Iżrael għaddew fin-niexef f'nofs il-baħar. U l-ilmijiet kienu għalihom bħal ħitan, wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xelluk.
Dakinhar, il-mulej salva lill-Iżrael minn id l-Eġizzjani. U Iżrael ra l-Eġizzjani mejta fuq xatt il-baħar. Ra Iżrael kull ma għamel il-mulej lill-Eġizzjani bil-qawwa ta' driegħu. U beża l-poplu mill-mulej. U emmen fil-mulej u f'Mosè, il-qaddej tiegħu. Imbagħad Mosè, flimkien ma' wlied Iżrael, għandna din l-għanja lill-mulej u qalu. Nanni lil-mulej għax tkabbar bisħi. Flimkien. Nanni lil-mulej għax tkabbar bisħi. Nanni lil-mulej għax tkabbar bisħi. Zwimel u rikiba għaddabhom il-bahar. Għawiti u għanjit il-mulej għalija sari salvazzjoni. Dan u Alla tiegħi u lilu nfaħar, Alla ta' missiriti u lilu nolli. Flimkien? Nanni lil-mulej għax tkabbar bisħi. Il-mulej gwerrir Jahwe l-imrikeb tal-Farawn u qawwiet u tefaħħom fil-baħar. L-aħjar fost il-gwerriera tiegħu f'baħar il-qasab arraqhom. Flimkien? Nanni lil-mulej għax tkabbar bisħi. Belaħom l-irdum bħal ġeblan niżlu fil-qiegħ. Lemintek mulej sebħet fil-qawwa. Lemintek mulej tfarrak il-għadu. Nanni lil-mulej għax tkabbar bisħi. Lil-poplu tiegħek intwaslu u tħawlu fuq il-muntanja l-wir tiegħek. L-imkien mulej li jint għamiltu għamartek. Il-maqdes sidi li ħejjew idejk. Il-mulej saltan għal dejjem ta' dejjem. Nanni lil-mulej għax tkabbar bisħi. Nanni lil-mulej għax tkabbar bisħi. Inqumu bil-wieqa. Nitolbu. O Alla, fid-dawl tal-patt il-ġdejt, int fissirtilna l-eġubijiet li għamilt mal-poplu tiegħek fil-patt il-qadejn. U rejtna kif il-baħar tal-qasab u għaxbija tal-fonti tal-Mamudija. U kif il-poplu ta' Iżrael meħlus mill-jasar tal-Farawn u għadel misterjuż tal-poplu Nisrani. Għati l-virtu tal-fidi lill-ġnus kollha biex jiksbu l-privileġġi tal-poplu mażul tiegħek tal-imoddi u jitnislu mill-ġdejt bl-Ispirtu Santu bi Kristu Sidna. Iżajja jitkellem mill-belt ta' Ġerusalem mibnija mill-ġdid wara l-eżilju ta' Babel. Din hija xbija tal-Knisja, il-poplu Talla li wara li xxerred bidnub reġa' nġabar familja waħda. Nisimgħu ir-raba' qari. Ir-raba' qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. L-arus tiegħek, il-ħalliq tiegħek, Jahwe tal-eżerċti jismu, il-feddej tiegħek,
il-Qaddis ta' Iżrael, Alla tal-art kollha jissejjaħ. Iva, bħal mara mitluqa u mdejqa f'qalba sejjaħlek il-mulej. Bħal mara mitluqa f'żożita jgħid il-mulej Alla tiegħek. Għal ftit jien tlaqtek, imma bimħabba bla qies jien nerġa' niġbrok. Fis-saħna tal-korla ħbejt wiċċi għal ftit minnek. Bimħabba ta' dejjem inħenna lik, jgħid il-mulej il-feddej tiegħek. Dan għalija bħal fi żmien Noe, meta ħlift li l-ilma ma jerġax jarraq l-art. Hekk naħlef issa li ma nisħonx aktar għalik u lanqas ma nċanfrek. Jistgħu jitħarku l-muntani, jiteżżu l-għoljiet, imma mħabti minn miegħek ma titħarrikx u slim tal-patt tiegħi ma jiteżżisx, jgħid il-mulej li jħenna għalik. Makusa, imħabta mill-irwiefen, mara bla faraġ. Jien inqiegħed il-ġebel tiegħek fl-iffjantajn u l-pedamenti tiegħek biż-żaffir. Nagħmel l-amberżuni tas-swarek tar-rubini u bwiebek tal-karbunkli u d-dawra tas-swar tal-ħaġar prezzjuż. U liedek il-kol ikunu malma mill-mulej, kbira tkun ġitu liedek. Fuq sis il-ġustizzja titwaqqaf, il-bot mit-takis għax m'għandekx min tibża, u l-bot mit-twerwir għax ma jersaqx lejk. Jekk jaħbtu għalik ma jkunx minni, min jaħbat għalik jaqa' quddiemek. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Nollik mulej għaxer fajtni. Flimkien? Nollik mulej għaxer fajtni. Nollik mulej għaxer fajtni u ma ferraħċ l-dewwa tiegħi bija. Mulej tellajt li mill-mewt lil ruħi, ħlistni minn fost dawk li jinżlu fil-ħofra. Nollik mulej għaxer fajtni. Għannu lil-mulej ħbib tiegħu, faħru l-isem imqaddes tiegħu, għax ftit iddum is-saħna tiegħu, iżda qomor sħiħ l-imħabba tiegħu. Fil-għaxija jidħol il-biki, fil-għodu jidwila jatta ferħ. Nollik mulej għaxer fajtni. Ismani mulej u ħenna lija, kun mulej lajnuna tiegħi. Int bdilt fi sfin l-għali tiegħi, mulej Alla tiegħi, nfaħrek għal dejjem. Nollik mulej għaxer fajtni. Nollik mulej għaxer fajtni. Inqumu bil-wifa. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, kattar f'ġeħismek in-nisel li wiet lill-missirijietna għall-fidi tagħhom. Żejt l-tawliet il-weda bl-adozzjoni qaddisa biex il-Knisja tara ġa seħħet biċċa kbira minn dak li l-qaddisejn tal-imoddi emnu li żgur kellu jseħħ il-qudiem bi Kristu Sidna. Amen. Il-profeta Iżajja jagħmel sejħa mqanqla biex noqorbu ħalli nieħdu sehem fis-salvazzjoni li kisbilna Kristu. Din hija stedina li qed terġa' ssirlilna llum waqt din iċ-ċelebrazzjoni tal-Għid tal-Mulej. Nisimgħu il-ħames qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej, intom li bikom laċċ ejjew għall-ilma, intom ukoll li m'għandkomx flus, ejjew ixtru kulu b'xejn, inbitu ħalib bla ħlas. Għaliex taħlu fluskom f'dak li mhuwiex ħobs u ġidkom f'dak li ma jxebbax, isimgħu minni u tiklu tajjeb u ruħkom titpaxxa bikel bnin.
Għatuni widen wers u lejja, jisimaw tieħdu r-ruħ. Namel pat ma'kom għal dejjem biex isseħħu l-favur imweda lil David. Ara, jiena qedtu xut fost il-ġnus, prinċep u leġislatur fost il-popli. Int ġens li ma tafx bih is-sejjaħ, ġnus li ma jafux jiġru blejk, minħabba fil-mulej Alla tiegħek l-qaddis ta' Iżrael għax lilek żejjen bil-ġieħ. Fitxu l-mulej sakemm tistgħu ssibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. Ħajħalli triqtu l-midneb u l-bniedem il-ħażin femitu. Ħajerġa' lura ant il-mulej u jħenna lih. Ant Alla tagħna għax hu jaħfer ħafna. Il-femit tiegħi mhumiex femitkom u triqat tiegħi mhumiex triqatkom, oraklu tal-mulej. Għax daqskemm huma l-oqola smewit mill-art, daqshekk ieħor huma triqat il fuq minn triqatkom u l-femit tiegħi minn femitkom. Bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smewiet u ma jerġgħux lura minn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma jġeluha tnissel u tnibbet u tagħti ż-żerrija lil min jiżra u l-ħobs lil min jiekol, hekk jiġri minn kelmti, hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li joġob lili u ttemm dak li nkun batta tagħmel. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun ta' salvazzjoni. Flimkien. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun ta' salvazzjoni. Ara la salvazzjoni tiegħi, jien nitama ma jkollix mniex nibsa, għax qawwiti u għanjiti u l-mulej, għalija sari salvazzjoni. Flimkien. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun ta' salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun ta' salvazzjoni. Roddu ħar lil-mulej sejħu ismu, għarfu lil-ġnus l-emejjel tiegħu, xandru li jismu għafiloni. Flimkien. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun ta' salvazzjoni. Għannu lil-mulejja xamel ħwejjeġ kbar, ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-ferħan jint li tammar f'Sion, għax kbiru f'nofsok il-qaddis ta' Izrael. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun ta' salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun ta' salvazzjoni. Inqumu bil-wiefa. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti waħdek it-tama tad-dinja. Fomm il-profeti tiegħek ħabbart minn qabel il-ġrajja tas-salvazzjoni li qed isseħħ illum. Ħares lejna bisliem u qawwi x-xewqat tal-poplu tiegħek, għax ħadd mill-fidili tiegħek ma jimxi l-qudiem fit-tajjeb jekk ma tnebbħux int bil-grazzja tiegħek bi Kristu Sidna.
Lejt huwa l-festa ta' min jerġa' lura f'dar il-missier li minna konna tbedna bid-dnub. L-Ispirtu Santu li hu l-erf ta' Alla jgħinna f'dan. Nisimgħu is-sitt qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Baruk. Isma' Iżrael, il-kmandamenti tal-ħajja. Għatu widen, talmu l-erf. Għala Iżrael, għala tinsab fart l-edewwa tiegħek. Għala qiegħed tixjieħ fart barranija. Għala inti mniġġes mal-mejtin. Madud fost dawk li jinżlu f'qiegħ l-art. Int twarrabt mill-lajn tal-erf li kieku mxejt fit-triq ta' Alla kont tkun tgħix fis-sliem għal dejjem. Tgħallem fejn hemm l-għaqal, fejn hemm il-qawwa, fejn hemm id-den, biex f'ħin wieħed taraf fejn hemm it-tul tal-għomor u t-tul tal-ħajja. Fejn hemm id-dawl għall-għajnejn u sliem. Imma min kixef fejn jinsab l-erf u min daħal fl-imħażen tiegħu. Imma dak li jaf kollox jaf fejn hu l-erf għax sabu bid-den tiegħu. Dak li ħejja l-art għal dejjem li jimlija bil-bejjem li jimxu fl-art u li jibgħat id-dawl u dan imur isejjaħlu u jisma' minnu imriet. Jiddu il-kwiekeb għas-siesa f'posthom kollhom ferħana u isejħilhom u huma jwieġbu. Hawn aħna jiddu ferħana għal dak li jagħmilhom. Dan hu Alla tagħna ħadd ma joqgħod ħdejh u sab it-triq kollha tal-erf u taħ lil Ġakobb il-qaddej tiegħu u lil Iżrael il-maħbub tiegħu. Imbagħad dan l-erf der fid-dinja u għammar fost il-bnedmin u ktieb il-kmandamenti ta' Alla u l-liġi li tibqa' għal dejjem. Kull min iħarsu jgħix, dawk li jħalluh imutu. Erġa' lura Ġakobb u ilqa' l-erf, imxi lejn id-dija ta' dawlu. Titlaqx il-glorja tiegħek lil ħaddieħor, lanqas ġieħek lil ġens barrani. Ħin aħna Iżrael, għax dak li joġob lil Alla kien marra flilna. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien? Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej isewwa u tgħallem lil min ma jafx. Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-kmandament tal-mulej safi u jdawwa l-għajnejn. Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa' għal dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Eżes mid-deb l-aktar fin, oħla mill-għasel u mill-qtar tax-xeda. Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Inqumu bil-wieqa.
nitolbu. U Alla, indejjem tkabbar il-Knisja tiegħek billi ssejjaħ għal ħdana ġnus ġodda. Fil-ħdina tiegħek żomm taħt il-ħarsin tiegħek lil kull min jitnissel mill-ġdid fl-ilma tal-Magħmudija. Bi Kristu Sidna. Amen. Eżekiel ħabbar it-tiġdid sħiħ li jwetta Alla fi Kristu, tant li minn qalb tal-ġebel se jagħtina qalb tal-laħam. Inħallu lil Kristu bis-saħħa tal-Magħmudija imexxina fit-triq tas-salvazzjoni. Nisimgħu is-seba' qari. Is-seba' qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekiel. Ġietni l-kelma tal-Mulej u qalli: O bniedem, meta d-dar ta' Iżrael kienu għadhom farthom huma tebbewa bl-inġiba tagħhom u bemilhom. U jien ferrajt ilti fuqhom minħabba fid-demm li xerdu fl-art u mħabba fl-idoli li bihom ċabsu l-art. Xerritthom fost il-ġnus u hemm xterdu mal-artijiet. Għamilt ħaq minnhom skont imġibithom u skont riqathom. Meta marru fost il-ġnus, kull fejn marru kasbru ismi l-qaddis. Hekk li n-nies bdew jgħidu għalihom: dan hu l-poplu tal-Mulej li kellhom joħorġu minn artu. Imma jien bżajt għall-ism il-qaddis li wliet Iżrael kasbru fost il-ġnus fejn marru. U għalhekk għedtilhom ejdilhom lid-dar ta' Iżrael: dan jgħid Sidi l-Mulej, mhux minħabba fikom sejjer nagħmel dan, dar Iżrael, iżda minħabba f'ismi il-qaddis li intom kasbartu fost il-ġnus fejn mortu. Jien inqaddes ismi l-kbir, mkasbar minnkom fost il-ġnus, li f'nofskom kasbartuh u l-ġnus ikunu jafu li jiena l-Mulej. Meta nuri dositi fikom quddiem għajnejhom, oraklu ta' Sidi l-Mulej. Meta neħodkom minn fost il-ġnus u nġma'kom fl-artijiet kollha u nerġa' ndaħħalkom f'artkom. U rrox fuqkom ilma safi u tissaffew mit-tniġġis kollu tagħkom mill-idoli kollha tagħkom insaffikom. U nagħtikom qalb ġdida u ruħ ġdida qiegħed ġo fikom. U nneħħi minn ġisimkom il-qalb tal-ġebel u nagħtikom qalb tal-laħam floka. U nqiegħed ruħi ġo fikom u nagħmel li timxu skont il-kmandamenti tiegħi u li żommu l-praċetti tiegħi u tħallsuhom. U tagħmlu fl-art li tgħid lill-missirijietkom u intom tkunu l-poplu tiegħi u jien nkun Alla tagħkom. Il-kelma tal-Mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Tixenna ruħi għalik, o Alla tiegħi. Flimkien? Tixenna ruħi għalik, o Alla tiegħi. Ruħi għaċċana għal Alla l-ħaj, meta niġi u nara wiċċalla. Tixenna ruħi għalik, o Alla tiegħi. Kif kont nimxi lejn it-tabernaklu tas-sebħ sad-dar ta' Alla, fost sajta ta' ferħ u tarat il-ħajr, qalb folla ferħana. Tixenna ruħi għalik, o Alla tiegħi. Ibad id-dawl tiegħek u s-sewwa tiegħek huma jmexxuni, jwasluni sal-għolja mqazza tiegħek u sal-rejjex tiegħek. Tixenna ruħi għalik, o Alla tiegħi. U nidħol ħdejn l-artal ta' Alla u ħdejn Alla ferħ u għena tiegħi.
u rrodlok ħajr biċ-ċetra, o Alla tiegħi. Tixenna ruħi għalik, o Alla tiegħi. Tixenna ruħi għalik, o Alla tiegħi. Inqumu bil-wiefa. Nitolbu. O Alla, qawwa li qatt ma titbiddel, dawl li qatt ma jgħib. Fil-ħnina tiegħek ħares lejn il-misteru kollu tal-Knisja u għamel li seħ aktar bisliem il-pjan tiegħek tas-salvazzjoni tal-bniedem skont ma ħejjejtu int sa minn dejjem. Ħatara u tifhem id-dinja kollha li kull ma ġġarraf jerġa' jinbena, kull maqdiem jiġġedded u kollox jerġa' jissaħħaħ b'Ġesu Kristu Sidna li hu l-bidu ta' kollox u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Wara l-mixja tas-salvazzjoni li provditilna l-kelma talla, issa ser nagħtu bidu għall-Ewkaristija tal-Għid. Ser jinxtelu d-dwal tal-artal u ċ-ċelebrant ser jintona l-glorja, l-innu ta' tifħid lill-Alla, akkumpanjat mid-daq tal-qnipel b'sinjal ta' ferħ għat-tħabbira tal-Għid. Gloria lill-Alla fil-oli tasmewi.
sistema, gloria alla, glorita nitolbu u Alla inti ddawwal dan il-lejl li siet qaddis bis-sebħ tal-qawmin tal-mulej mill-imwiet. Għajjem fil-Knisja tiegħek l-ispirtu ta' adozzjoni biex aħna niġġeddu fir-ruħ u fil-ġisem u naqduk fis-safa ta' qalbna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. San Pawl iħabbrilna l-mamudija għaqditna ma' Kristu li miet wirxoxta u daħlitna fil-misteru tiegħu ta' salvazzjoni u ta' rabta ma' Alla. Jeħtieġ li dan il-misteru tal-għejt inħalluh jidher tas-sew fil-ħajja tagħna billi mmutu għad-dnub u ngħixu għal Alla. Nisimgħu. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Romani. Ħuti, ma tafux li aħna lkoll li tammidna fi Kristu Ġesu tammidna fil-mewt tiegħu? Intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-magħmudija sabiex kif Kristu kien imqajjem mill-imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-missier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Jekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu f'mewt li tixbaħ lil tiegħu, hekk ninaqdu miegħu fil-qawmien tiegħu mill-mewt. Dan nafu li l-bniedem il-qadim tagħna ssallab miegħu biex jinqered dan il-ġisem ta' dnub, sabiex ma nkunux aktar il-siera ta' dnub. Min imut jeħles mid-dnub. Jekk aħna mitna ma' Kristu, nemmnu wkoll li qed ngħixu ma' Kristu. Nafu li Kristu qam mill-imwiet u ma jmutx aktar, il-mewt m'għadix taħkem fuqu. U li miet mid-darba għal dejjem għad-dnub. U issa li qiegħed jgħix għal Alla. Hekk ukoll intom għandkom tqissu lilkom infuskom mejtin għad-dnub, iżda ħajjin għal Alla fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Issa nqumu bil-wifqa għal kant solenni tal-Alleluja wara li għal 40 jum tar-Randan ilna mċaħdin minna. Ħajidwi dan il-kant u jitħabbar ma' kullimkien il-qawmin għal ħajja l-ġdida li kisbilna Kristu. Wara jitħabbrilna l-Vanġelu tal-qawmin tal-mulej. Inqumu bil-wifqa. Missier inħabbar lek fer kbir, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Faħru lil-mulej għaliex hu tajjeb, għax it-tiba tiegħu għal dejjem. ħajjejdu li Izrael
għal dejjem it-tiba tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-leminija tal-mulej il-fuq merfuwa, il-leminija tal-mulej għamlet wejjeġ tal-aġeb, mammuċ imma nibqa' ngħix, u nħabbar l-emejjel tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka, bis-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-aġeb f'għajnejna. Alleluja, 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 alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġeljum qaddes skont San Mark. Gloria lilek, mulej. Meta għadda s-sibt, Marija ta' Magdala, Marija om Ġagbu u Salomi xtraw xi fwejjaħ biex imorru jidilku il-ġisem ta' Ġesu bihom. U kmieni ħafna fl-ewwel jum tal-ġimgħa kif telet ix-xemx marru ħdejn il-qabar. U bdew jgħidu lil xulxin, min se jgerbilna il-ġebla mid-daħla tal-qabar? Iżda meta ħarsu, raw li l-ġebla kienet imresqa fil-ġenb. Kienet ġebla kbira ħafna. Daħlu fil-qabar u raw żagħżugħ bil-qiegħda in-naħa tal-lemin, liebes libsa bajda, u nħasdu. Imma hu qalilhom xejn la tinħasdu, qegħdin tfittxu lil Ġesu ta' Nażaret li kien imsallab. Qam mill-mewt, mhuwiex hawn. Araw il-post fejn kienu qegħduh. Imma morru għejdu lid-dixxiepli tiegħu u lil Pietru li hu sejjer fil-Galilija qabilkom. Taraw hemmhekk kif kien qalilkom. Il-kelma tal-mulej. Tifil lilek Kristu. Noqogħdu bil-qiegħda. Interessanti dak li jgħidilna San Mark il-lejla, il-ġebla kienet kbira ħafna. U dan jgħidu issa, ma jgħidux meta jiġu biex jitfnu lil Ġesu. Għaliex jimmarkaħ issa dan, propju issa. Għax il-ġebla li għalija qiegħed jirreferi San Mark aktar milli hija ġebla fiżika, hija ġebla psikoloġika, hija ġebla spiritwali. Hija ġebla li hemm fil-moħħ u fil-qalb ta' dawn it-tliet nisa. Hija ġebla li hemm fil-moħħ u fil-qalb ta' kull wieħed u kull waħda minna. Il-ġebla kienet ilha ħafna. Il-Vanġelu jgħidilna li kien filgħodu kmieni
traduzzjoni litterali kienet ir-raba sara, jiġifieri bejn it-3 ta' filgħodu u s-6 kien għadu dlam. Imma ikompli l-Vanġelu jgħid li kienet telet ix-xemx, kontradizzjoni. Ma ninsewx li l-Vanġelu aktar milli qiegħed jirrakkonta dettalji storiċi, il-Vanġelu qiegħed jirrakkonta, qiegħed iwassal aħbar qawwija li tittinfet il-qalb ta' kull wieħed u kull waħda minnha. Kienet ix-xemx għax Ġesu kien irxuxtat, imma kien id-dlam. Kienet ir-raba sara tal-lejl, it-3 ta' filgħodu, mal-4:30 il-5 ta' filgħodu. U bliema spirtu, bliema attitudni, x'kellhom f'qalbhom dawn in-nisa? Huma sejrin lejn il-qabar. Marija ta' Magdala, Marija Ġagbu u Salome. X'kellhom f'qalbhom dawn? Kienu għadhom ġejjin mill-ikla tal-lejt. U fl-ikla tal-lejt, il-ġurnata ta' qabel, il-lejl ta' qabel, kienu semgħu dak li għadna kif smajna aħna. Kemm Alla kien fidil mal-poplu tiegħu mill-bidunet. Alla ħalaq brigal b'don. Għax oġbu, għax rid iħobb. U ħalaq lil xi ħadd ħalaq lilna biex iħobbna. U din il-fedeltà ta' Alla komplit ma' Abram. Abram li ma setax ikollu tfal, ikollu iben u permezz ta' dal-iben isejr missier il-ġnus kollha. Imma jiġi mument f'ħajtu ta' prova kbira. Ħajitlef dak li permezz tiegħu jista' jsir missier il-ġnus. Il-weda ta' Alla imwaqqa fi kriżi. Bħalma jiġri f'ħajjitna. Kultant nibdew ngħidu ma dan Alla fejn hu. Ma dan Alla kif aħna nafu li huwa ħanejnu jħobb u jgħaddina minn dawn il-provi. U jgħaddi l-Abram minn din il-prova u Alla jkun fidejl anke ma' Abram għax verament jagħmlu missier il-ġnus kollha. U jkompli il-poplu ta' Iżrael jgħaddi minn jasar kiefer. Smajna l-qari tal-ħelsien tal-poplu mill-Eġittu. Alla għal darb'oħra permezz ta' Mosè ikun fidil mal-poplu li kien ħalaq. Huwa fidil magħna. Jagħtina kontinwament ħelsien minn problemi, minn diffikultajiet tal-ġisem, diffikultajiet tal-moħħ, diffikultajiet tal-qalb. Imma dan il-poplu jerġa' jaqaf l-eżilju ta' Babilonja. U hemmhekk ukoll Alla jerġa' jkun fidejl. U dan kollu n-nisa kienu għadhom kif qrawh. Bil-lejl, fil-lejl tal-ikla tal-lejt. Kien is-sibt jgħidilna l-Vanġelu meta għadda il-jum tas-sibt, il-jum tal-ikla tal-lejt. Imma dawn it-tlet nisa huma frustrati. Għaliex? Għax f'qalbhom għandhom ukoll it-tifkira ta' dak li kien ġara. Dan Ġesu illi għalihom kellu jkun il-kontinwità ta' din il-fedeltà ta' Alla, huma kienu qed jistennew li dan Ġesu issa isalvawhom mit-tirannija, mill-poter ta' Ruma, ikunu il-ħellies, ikunu li se jmexxi l-poplu lejn żmien ġdejt, lejn libertà ġdida. Ikunu dan Ġesu il-politikant issa li jmiss illi se jagħmel sema ġdejt u għar ġdida, li se jagħti sitwazzjoni ta' ħelsien lil poplu ta' Iżrael. Dan issa kollu sfaxxa fix-xejn. Il-Messija imwiet, il-Messija Salvatur ħellies, kif kienu qed jistennew huma, sparixxa u spiċċa kollox fix-xejn għax qatluh miet. U daw kienu sejrejn jagħtu qima lil dan il-Messija illi kellhom tama kbira fih, imma li issa ifrustralhom, sfrattalhom il-pjanijiet kollha. Huma sejrin fit-triq biex jidilkuh bil-ingwen, bil-fwejjaħ, bdew jaħsbu jgħidu bejniethom min se jaqilbilna dik il-ġebla kbira. Dawn it-tlet nisa marru ħdejn Ġesu, marru ħdejn Ġesu mejjed, marru ħdejn Ġesu jistennewh li se jsibuh mejjed, jistennew li se jsibu katavru, tantu hekk illi marru preparati biex jidilkuh bil-fwejja. U mhux biss, imma ħasbu wkoll illi dan Ġesu għadu magħluq, għadu maqful
permezz ta' blata, permezz ta' ġebla kbira, illi tifret lil mejtejn mill-ħajjin. U b'aġeb kbir tagħhom isibu li din il-ġebla, din il-blata kbira m'għadix hemm. Din il-blata kbira m'għadix iktar fin-nofs tifret id-dinja tal-mejtejn mid-dinja tal-ħajjin. Ma baqax ħajt illi jifret lil dawk illi aħna nqisuhom bħala għaddew minn din il-ħajja mill-oħrajn minna li nqisuna li għadna fil-ħajja. U daw jitlu fil-qabar. Jitlu fil-qabar jgħidilna l-Vanġelu imħawdejn, maħsudejn, ħasda kbira. Għaliex? Għax huma qegħdin jistennew li fil-qabar isibu mejjed, isibu lil Ġesu mejjed. Imma fil-qabar ma jsibux il-mejjed, imma jsibu żagħżugħ. Il-Vanġelu jgħidilna żagħżugħ fuq in-naħa tal-lemin li jibes l-abjad. Għandna l-istess kelma użata għal dan iż-żagħżugħ, l-istess kelma li kien uża San Mark u li smajna nhar il-ħadd li għadda fil-qari tal-Passjoni, ħadd il-Palm. Meta żagħżugħ fil-ġnien taż-żebbowġ jgħidilna l-Vanġelu motti bliżar abjad jaħrab u jaħrab eri biex ma jaqbduhx is-soldati. Minu dak iż-żagħżugħ? Huwa l-istess żagħżugħ li jsemmi l-Vanġelu tal-lum. Huwa l-istess żagħżugħ Ġesu fil-milja tiegħu, fil-milja tal-ħajja tiegħu illi ma ġiex maqbut, ma ġiex maqtul, ma ġiex meqrut mill-mewt, mill-qerda tal-poter politiku u reliġjuż. Imma għadu ħaj fuq in-naħa tal-lemin. Hekk inqallu ftit qabel lil Kajfa. Jiena tniġi fuq isħab, tarawni ġej fuq isħab, lil bil-bniedem ġej fuq isħab fuq in-naħa tal-lemin tal-qawwa. U hekk kien dan iż-żagħżugħ fuq in-naħa tal-lemin tal-qabar. U dan iż-żagħżugħ lil dawn in-nisa mifxulin jgħidilhom għalfejn qegħdin tfittxu lil min hu mejjed fost il-ħajjejn. Qegħdin tfittxu lil Ġesu ta' Nażaret li ġie imsallab. Interessanti għax hawnhekk l-anġlu dan iż-żagħżugħ ifakkar fl-identità ta' Ġesu sa mill-bidunet ta' ħajtu fil-Galilija u sal-aħħar mument ta' ħajtu propju f'Ġerusalemm meta ġie mislub. Lil min qegħdin tfittxu? Għalfejn qegħdin tfittxu lil Ġesu ta' Nażaret li kien imsallab hawnhekk issa fil-post tal-ħajjin. U dawk in-nisa li suppost staġbu mtlew bil-ferħ, minflok din ir-reazzjoni ikollhom reazzjoni bħal tagħna. Reazzjoni ta' taħwit, reazzjoni ta' dubji, reazzjoni ta' taħbil il-moħħ, reazzjoni ta' tfixkejl. Imma x'inhu jgħid dan? U r-reazzjoni tagħhom ta' tfixkejl kienet ġejja minn żewġ raġunijiet. L-ewwel qabel kollox huma tgerfxu għaliex kienu qegħdin jistennew ġustament bħal meta mmorru aħna ċ-ċimiterju li hemmhekk insibu mejjed, li hemmhekk insibu l-mejtejn. U flok mejtejn sabu lil dan iż-żagħżugħ sinjal tal-ħajja ta' Ġesu fl-aqwa tal-ħajja tiegħu. Imma l-qata l-oħra li ħadu kienet ġejja wkoll minħabba l-fatt li huma stennew illi is-Salvatur, il-Messija li kellu jirbaħ permezz tal-qawwa, permezz tas-seta, stennew li se jsibu hemmhekk mejjed biex almenu jkunu jistgħu iqimuh. Imma ndunaw illi dan li huma ħasbu li kellu jkun is-Salvatur ta' Ġerusalemm, is-Salvatur ta' Iżrael bil-qawwa u bis-seta, sar Salvatur ta' Iżrael, sar Salvatur tal-bnedmejn b'mod ieħor. Indunaw illi verament illi l-ħniena, l-imħabba, il-maħfra jirbħu fuq il-qawwa, jirbħu fuq il-prepotenza, jirbħu fuq l-aggressività, jirbħu fuq il-mibeda. U dan għal-jom kien xokk, bħalma u xokk għalina. Min jemmen tassew fostna, min jemmen tassew minna,
illi l-imħabba tirbaħ fuq il-poter, illi l-qadi jirbaħ fuq il-kontroll u fuq is-seta, li l-maħfra tirbaħ fuq il-mibeda u fuq it-tpattija. Dan hu l-messaġġ qawwi illi fehmu dak il-ħin dawk in-nisa. Mhux biss saxraw qabar vojt u l-ġisem li suppost kien qiegħed hemm mejjed ma kienx qiegħed iktar hemm, imma wkoll għax fehmu dak il-ħin illi dik l-istorja li kienu qraw meta kienu qegħdin jagħmlu s-seder l-ikla tal-għid jumejn qabel, żewġ tilili qabel, dik l-istorja kienu dejjem fehmuha ħażejn. Fehmu illi issa il-ħelsien mhux iktar ħelsien materjali, mhux iktar ħelsien marbut ma' poter u seta politika jew seta ekonomika, imma marbut fuq kollox mal-ħelsien tal-qalb, mal-ħelsien tal-imħabba, mal-libertà tal-komunjoni, mal-libertà tal-fraternità, mal-libertà ta' ħajja li m'għandix tmiem, l-imħabba li ma tmut qatt. U interessanti ħafna x'l-anġlu jkeċċihom mill-qabar, jgħidilhom itilqu mill-qabar, morru mill-qabar. Imma x'jgħidilhom imorru jgħidu? Kieku forsi konna aħna l-ewwel li jiġina f'moħħna konna mmorru ngħidu u ngħidu u nistaġbu illi morna fil-qabar u flok ġisem mejjed rajna żagħżugħ li bes l-abjad fuq in-naħa tal-lemin tal-qabar. Imma le mhux dan imorru jgħidu, mhux dan jordnalhom jgħidu l-anġlu lil dawn in-nisa. Imma jgħidilhom l-anġlu, morru jgħidu lid-dixxiepli. U isemmuh bismu speċifikament lil Pietru. Għaliex? Għax jekk id-dixxiepli kienu ħarbu waqt il-passjoni, Pietru kien ċaħdu. Jekk id-dixxiepli menuħx ma sapportjawx lil Ġesu u tbedu minnu, imma Pietru kien affiġan bil-wisq iktar. Morru jgħidu lid-dixxiepli u lil Pietru. U għaw Ġesu jrid juri lin-nisa li l-imħabba tiegħu hija kontinwa, li hu koerenti. L-imħabba li kellu qabel lejhom dawn id-dixxiepli għadha hemm, anzi kibret issa wara il-misteru tal-mewt u l-qawmin tiegħu. U x'għandhom jgħidulhom in-nisa lil dawn id-dixxiepli? Biex imorru l-Galilija u lilu jaraw hemmhekk. Xi tfisser dejn? U għaw il-messaġġ qawwi għal kull wieħed u kull waħda minna l-lejla. Morru l-Galilija u iltaqgħu ma' Ġesu hemmhekk il-Galilija. Stennew hemmhekk fil-Galilija. Xi ġifieri? San Mark irid jgħidilna bil-kliem ta' dan iż-żagħżugħ li jitkellem man-nisa li jekk aħna rridu niltaqgħu ma' Ġesu wara l-irxoxt, jekk aħna rridu niltaqgħu ma' Ġesu ħaj, Ġesu rebbieħ fuq il-mewt, irridu aħna wkoll immorru l-Galilija. Xi ġifieri tmur il-Galilija? Mhux fiżikament, tkun ħaġa sabiħa li mmorru l-Galilija fiżikament, għalkemm bħalissa u perikolos anki biss li taħseb li tista' tmur fl-art imqazza. Imma aktar milli fiżikament, San Mark permezz tal-anġlu u permezz tan-nisa, Ġesu innifsu jistedinna biex niltaqgħu miegħu billi nerġgħu nibdew nimxu warajh bħala dixxiepli tiegħu permezz ta' smieħ tal-kelma tiegħu. Il-Vanġelu ta' San Mark jibda bil-ħajja pubblika ta' Ġesu fil-Galilija. U allura meta l-anġlu lin-nisa jgħidilhom morru jgħidu lid-dixxiepli, u aħna wkoll jekk qegħdin hawn dixxiepli ta' Ġesu, jiltaqgħu miegħu fil-Galilija, jaraw hemmhekk ħaj fil-Galilija, qiegħed jgħidilna biex nerġgħu nduru lejn il-kelma ta' Alla, nerġgħu nduru lejn is-smieħ li hu l-iktar importanti li jista' jlaqqana ma' Ġesu ħaj. U aktar ma nagħmlu esperjenza ta' smieħ, aktar ma nisemgħu din il-kelma, aktar nikkonvinċu rwieħna, aktar l-Ispirtu ta' Alla jidħol fina, aktar l-Ispirtu ta' dan il-ħaj jimla l-qalb tagħna, il-persuna tagħna bil-ħajja tiegħu. Jalla, tant nimtlew bil-qawwa ta' Ġesu irxuxtat, bil-qawwa ta' Ġesu ħaj, li kull meta ngħaddu ħdejn ċimiterju u niftakru fil-mejtin tagħna, jew jekk hawn xi ħadd minna illi jgħadu kif ġarra bit-telfa
ta' xi ħadd tażi salih. Jalla, millum il-qudiem ngħidu, m'hemmx separazzjoni, m'hemmx blata li tista' tifret lil ħajjin mill-mejtejn. Mhux aħna u huma, imma l-koll aħna ħajjin fi Kristu rxuxtat. Għalkemm din il-ġebla kienet kbira, ew nitolbu l-Ispirtu ta' Alla l-lejla biex ikissira kif kisser dik ta' Ġesu quddiem il-qabar ta' Ġerusalem. Issa se nagħtu bidu għal-liturġija tal-Mamudija bil-kant tal-litanija tal-Qaddisin li matula se jitressaq l-ilma li jitqiegħed fil-fonti tal-Mamudija li huwa l-ġuf tal-Knisja li fih jitnislu u li ġodda. Wara jitbirek l-ilma li fih ser jitamdu trabi matul dawn il-50 jum tal-Għid u li bih is-saċerdot ser ibirek lil djarna fid-berik ta' żmien il-Għid. Ħuti Jeżies li tolbu lil Alla l-Missier li jista' kollox biex isawwa bil-grazzja tiegħu fl-ilma tal-fonti biex daw kollha li fih jitnislu mill-ġdid jingħaqdu fi Kristu mal-uliet adottivi ta' Alla. Maria Malla, itlob għalina. San Mikil, itlob għalina. Anġli qaddisa ta' Alla, jitolbu għalina. San Ġwan Battista, jitlob għalina. San Giuseppe, itlob għalina. San Pietru, San Pawl, jitolbu għalina. Sant Andrija, itlob għalina. San Ġwan, itlob għalina. Santa Maria Maddalena, itlob għalina. San Stefano, itlob għalina. Sant Ignazju t'Antiochia, itlob għalina. San Lawrenz, itlob għalina. Santa Perpetua u Santa Felicita, jitolbu għalina. Santa Agnese, jitlob għalina. Sant Ursula, jitlob għalina. San Girgor, jitlob għalina. Sant Wistin, jitlob għalina. Sant Atanasju, jitlob għalina. San Basilju, jitlob għalina. San Martin, jitlob għalina.
San Benedetto, itlob għalina, San Francisco San Domingo, itolbu għalina, San Francisco Saverio, itlob għalina, San Juan Maria Vianney, itlob għalina, San George Preca, itlob għalina, Santa Catarina ta' Siena, itlob għalina, Santa Teresa ta' Gesù, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin kollha ta' Alla, itolbu għalina, Urihnina mana, Elisna nitolbu min kull deni, Elisna nitolbu mulej, min kull dnub, Elisna nitolbu mulej, mil-mewta dejjem, Elisna nitolbu mulej, bl-inkarnazzjoni tijak, Elisna nitolbu mulej, bil-mewtu l-qawmin tijak, Elisna nitolbu mulej, bl-Ispirtu Santum sawwab fuqna, Eħlisna nitolbuk mulej. Lilna midimbin, ismana nitolbuk mulej. Għaddes bil-grazzja tijek dan l-ilma tal-mamudijat nissilġi ta' ulidak. Ismana nitolbuk mulej. Ġesu iben ta' l-ħaj. Ismana nitolbuk mulej. Kristu ismana. Kristu isma'ana, Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. U Alla b'qawwa li ma narawiex blajnejn tal-ġisem, intamel leġubijiet bis-sagramenti tiegħek. B'ħafna modi ħejjejt l-ilma li inti ħlaqt biex turi l-grazzja tal-mamudija. Fil-bidu tad-dinja l-ispirtu tiegħek infirex fuq l-ilmijiet biex minn dak iż-żmien stess l-ilma jieħu fih innifsu l-qawwa li tqaddes. Fl-ilma tad-dilluvju intajtna sinjal ta' twelid ġdejd biex bil-misteru tal-istess ilma jinqerdu drawwiet ħżiena u jitnislu drawwiet it-tajba. Inta għaddejt l-uliet Abraham fl-inxief minn nofs il-baħar tal-qasab biex il-poplu tiegħek meħlus bil-jasar tal-farawn ikun xbija minn qabel tal-poplu Muhammad. Ibnek Ġesu Kristu wara l-mamudija tiegħu minn ġwanni fl-ilma tal-Ġordan kien ikkonsagrat minnek bl-Ispirtu Santu. Waqt li kien imdendel mas-salib ħareġ minn ġembu ilma imħallat bid-demm. Wara li qam mill-imwiet ordna lid-dixxipli tiegħu u qalilhom morru għalmu l-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Ħares mela mulej lejn il-Knisja tiegħek u iftħilha lajn tal-mamudija. Għamel li dan l-ilma jilqa' fih il-grazzja ta' ibnek mill-Ispirtu Santu biex il-bniedem li inti ħlaqtu xbija tiegħek jinħasel minn kull tidnejs ta' dnub permezz tas-sagrament tal-mamudija u mill-ilma u l-Ispirtu Santu jirxoxta bħala iben ġdid tiegħek.
Nitolbuk mulej bil-qawwa tal-Ispirtu Santu permezz ta' ibnek Ġesu Kristu tinżel fl-ilma ta' dan il-fonti. Ħalli daw kollha li bil-mamudija jindifnu fil-mewt ta' Kristu iqumu miegħu għal ħajja ġdida u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħuti Jeżies, bil-misteru tal-għid aħna ntfinna ma' Kristu fil-mamudija biex miegħu ngħixu ħajja ġdida. Issa temmejna tħejja tagħna matul ir-Randan imqaddes. Ejjew inġeddu l-wediet tal-mamudija tagħna li bihom darba ċħadna lix-xitan u l-emir kollu tiegħu u tajna kelma sħiħa lill-Alla li naqdu lilu fil-Knisja Mqadsa Kattolika. Għalhekk tiġħdu intom l-dnub biex tgħixu fil-ħelsien ta' wliet Alla. Iva niċħad. Tiġħdu l-qerq tal-ħażen biex id-dnub ma jaħkimx aktar fuqkom. Iva niċħad. Tiġħdu lix-xitan li jqanqalu jħajjara dnub. Iva niċħad. Temnu intom falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Iva nemmen. Temnu f'Ġesu Kristu, ibnu l-waħdini u sidna li twilet minn Marija Verġni li bata u miet u difnuh li qam minn bejn l-imwiet u li qiegħed fil-lemin tal-missier. Iva nemmen. Temnu fl-Ispirtu Santu fil-Knisja Mqadsa Kattolika fix-xirka tal-qaddisin fil-maħfra tad-dnubiet fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Iva nemmen. Alla li jista' kollox, missier sidna Ġesu Kristu li nissilna mill-ġdid bl-ilma u l-Ispirtu Santu u tagħna wkoll il-maħfra tad-dnubietna iħarisna bil-grazzja tiegħu f'Ġesu Kristu sidna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Issa li għamilna l-istqarrija tal-fidi tagħna u ġeddidna l-wediet tal-mamudija tagħna, issa ċ-ċelebrant ser jgħaddi u jrox l-ilma fuq kulħadd waqt li nagħmlu fuqna is-sinjal tas-salib. Amen.
nitfu ix-xema. F'dan il-lejl qaddejs ħuti Jeżies, nitolbu lil Alla l-Missier li jista' kollox biex lejt il-kbir ta' ibnu l-waħdini iwassal grazzja u għena sħiħ lid-dinja kollha. Nitolbu għal poplu kollu ta' Alla biex ikun għad-dinja sinjal ta' tama ċerta li l-ħajja teleb il-mewt u l-imħabba teleb il-biża. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li qed iħejju ruhom biex jirċievu s-sagramenti, biex jiftħu qalbhom għal kelma ta' Alla, jitqawwew fil-fidi u jsiru parti mill-komunità Nisranija b'mod aktar sħiħ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk kollha li għandhom xi seta fid-dinja biex ibaxxu rashom quddiem is-seta ta' Kristu, rebbieħ fuq il-vjolenza u l-biża' u jfittxu iġibu sliem fost il-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li jinsabu fid-dlam tal-inċertezza u t-tiġrib biex il-mulej li qeret il-bibien tal-imwiet jagħtihom il-ħelsien mit-toqol tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina li qed niċċelebraw lejt qaddis biex il-ferħ tal-lejt ikun għalina bidu ġdid li jagħtina l-ħeġġa ġdida għal qadi tal-missjoni tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Knamlu moment ta' skiet. Jew nitolbu lil mulej biex jagħtina fidi sħiħa fil-qawmin tiegħu b'mod speċjali meta niftakru f'dawk li ħallewna ġenituri tagħna, forsi xi ħadd minna tilef il xi ħadd milux. Mument qasir ta' skiet nemnu li dawn huma ħajjejn iktar minna. U Alla bil-qawmin ta' Kristu tajtna mill-ġdid il-ħajja ta' dejjem. Wettaq fina l-misteru tal-ħnina tiegħek u fit-tiba tiegħek isma' t-talb tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Issa sejrin ngħaddu għall-aħħar parti ta' din iċ-ċelebrazzjoni li hija l-Ewkaristija l-ġdida tal-Għid. Kristu huwa ħaj u qed jgħix magħna u minn hawn ftit ieħor se jkun magħna fl-Ewkaristija biex imbagħad nieħdu semm mill-ikla tiegħu. Nibqgħu bil-wieqfa sakemm jittellew l-offerti.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jien għal-mulej li lejk is-sagrifiċċju għati fir glori t'ismu, għati ġietana u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Il-qamulej talbu l-offerti tal-poplu tiegħek biex dak kollu li kien mibdi bil-misteru tal-għid bil-għajnuna tiegħek ikun ilna ta' fejqan ħalli naslu fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nissuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan il-lejl li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħadnu bit tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsjulek innu ta' glorja u bla età itennulek. Għaddejs tas-sew int mulej u jisħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek miċċa kontana li tolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata lina ħal-ħobs radlek il-ħajr, birek, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr birek tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem id-dem li jxxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej, aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmien u t-tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qed nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu bratti l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħajju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek, ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li ser nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex ikun nistgħu niksbu l-wied mal-Mażurin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apposti bil-Marti Glorjusa tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidu fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja, il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Il-qabi tiegħek għat-talb u x-xewqat ta' din il-familja li jintritta tinġabar madwarek f'dan il-lejl qaddis tal-għid. Għader mis-serħanin li l-uliedek kollha kull fejn jinsabu u waqqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħudna mejtin, benefatturi ta' dan il-katedral, u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek, daħħalhom fis-saltna tiegħek, fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Siedna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-fidi tagħna mhix filosofija, mhix mod taħsieb, mhix għarfien. Insiru nafu xi ħaġa, il-fidi tagħna hija esperjenza. U jekk aħna qegħdin nitkellmu fuq Ġesu ħaj, Ġesu verament huwa ħaj f'nofsna. Fil-kelma tiegħu u fl-Ewkaristija u f'din il-komunità miġbura. Fejn hemm tnejn jew tlieta miġbura f'ismi hemm jien qiegħed f'nofshom.
Jew nħallu l-imħabba ta' qadna fl-imkien tammilna aħwa, jew nħallu dan il-ħobs li ser naqsmu Ġesu innifsu fl-Ewkaristija jaqadna fl-imkien, jwitt id-differenzi kollha li jista' jkun hemm bejnietna, differenzi ta' kull tip u ta' kull fatta, u niftakru li aħna wlied il-missier. U din l-imħabba, din il-ħajja, Kristu rxuxtat, Kristu ħaj, bħala esperjenza li qed nagħmlu neħduha magħna meta mmorru lura lejn djarna. Hemm fejn noqogħdu, hemm fejn ngħixu ma' min nagħmluha. Induru lejn il-missier tagħna tas-sema u nitolbuh, missierna, li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi. Tħarix lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu li jneħħi dnub tad-dinja. Ħenjina aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix li tħol taħt is-saf tiegħi. Iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Wasalna għal mument ta' tqarbin. Illum it-tqarbin ser jisir kemm bil-ħobs ikkonsagrat kif ukoll bl-imbit ikkonsagrat. Kulħadd jitqarben fl-eqreb post biex nevitaw id-diżordni u hekk it-tqarbin isir bil-ġabra li tixraqlu. Nemnu bisħieħ li ser nirċievu l-ġisem rixxuxtat tal-mulej Ġesu li jagħtina l-ħajja l-ġdida.
Nitolbu. Bil-grazzja u t-tiba tiegħek u Alla, ħares dejjem il-Knisja tiegħek li inġedditta bil-misteru tal-għid u wassalta fid-dawl tal-qawmin għal-ħajja bi Kristu Sidna. Amen. Fissem il-Vigarju Ġenerali, fismi u fissem il-Kapitlu għal-Katedral, nixtieq li fissem anke l-komunità parrokjali kollha nawguralek lejt it-tajjeb illi tkompli twaslilna din l-aħbar tal-imħabba bla xkiel tal-mulej illi terbaħ fuq kollox u għal dejjem. Nixtieq nieħu din l-okkażjoni sabiex nawguralkom lejt it-tajjeb, ikollna ċans issa nibqgħu naqsmu flimkien dan il-ferħ fil-pjazza, nitlobkom sabiex nibqgħu flimkien għal dal-mument ta' fraternità, ikollna ċans anke li niltaqgħu jiena u s-saċerdoti għandkom fil-jiem ta' Tberejk. Ngħid grazzi kbira lil daw kollha li taw semhom. Għaliex huma ħafna minn ħansemmi lil ħadd imma kien hawn ammont qawwi ta' volontarjat, ta' impenn sabiex stajna nagħmlu dawn iċ-ċelebrazzjonijiet ta' dawn l-aħħar jiem. Grazzi minn qalbi lil kulħadd. Għasi sarċipriet jien ukoll nirreċiproka l-awguri tiegħi lilek, il-Vigarju Ġenerali, il-Kapitlu u lilkom il-koll. Waslu dawn l-awguri tagħna kollha kemm aħna lil morda tagħkom lil dawk li għaddejjin mid-dbatija. Grazzi mill-qalb ta' dawn il-jiem ta' ċelebrazzjoni, jiem ta' tridu tal-għid li fihom żgur bit-taħbejt u bl-impenn tiegħek flimkien mal-volontieri tal-Katedral irnexxielkom tħejju tippreparaw ġranet li fihom stajna verament immissu nagħmlu esperjenza tal-dbatija, tal-mewt u l-qawmien tal-imħabba ta' Ġesu għalina. Grazzi. Imbaxxu rasna għal-barka ta' Alla. Lilkom l-inġbartu hawn illum għal din il-festa solenni tal-għid, Alla li jista' kollox jagħtikom il-barka tiegħu u fil-ħnina tiegħu iħariskom minn kull tiġrib ta' dnub. Amen. Amen. U li ġedditkom għal ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' ibnu l-waħdin mill-imwiet iwettaqkom fit-tama fil-ħajja bla tmiem. Amen. Bħalma fakkartu bil-ġabra il-passjoni tal-mulej u issa qed tifirħu bil-festa tal-għid, iwassalkom ukoll bil-grazzja tiegħu fil-festa tal-għena għal dejjem fis-sema. Amen. U l-barka ta' Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu tinżel fuqkom u tibqa' magħkom dejjem. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Inroddu ħajli l-Alla, alleluja, alleluja. Regina Celi, letare, alleluia, quiaque meruisti portare, alleluia, resurrexit, sicut dixit, alleluia, ora pro nobis Deum, alleluia.
tal-ħniena, ħajja l-ewwa u tama tagħna. Sliemanik lilek ngħidu għaliex aħna t-turfnati u li tefa, lilek li tnedu aħna li nibku nolfu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukat tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan trufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija.